Fil-waqt li diversi familji Maltin u Għawċin ma jafux kif se jlaħqu mal-isfida tololi tal-ħajja bżida qawwija fil-prezzijiet, Robert Abela ma lissen ebda kelma rigward dan il-fatt. Meta kien qed jindirizza attività politika fil-Gazin tal-Labor fiż-Żejtun li saret il-ħadd fil-għodu, Abela ma mill-ebda referenza l-mediċini out of stock u l-ebda referenza s-sitwazzjoni diżastruża fl-isptarijiet. Il-Prim Ministru Robert Abela ma tal-ebda indikazzjoni kif se jkun qiegħed isolvi l-problema tan-nuqqas ta' mediċini, in-nuqqas ta' ħaddiema fis-settur tas-saħħa, kif ukoll kif se jindirizza l-problema tal-għoli tal-ħajja. Dan hekk kif kważi 90,000 persuna f'Malta jinsabu f'riskju ta' faqar. Fl-istess diskors huwa ftaħar bil-proġetti tal-infrastruttura li saru fl-aħħar snin. Ironikament fl-istess ġurnata li l-Ministru għat-Trasport u Traffiku Aron Farrugia għalli s-servizz ta' trasport mhux ta' min joqgħod fuqu, kif ukoll fl-isfond tad-dikjarazzjonijiet ta' membru parlamentari Ewropew u eks mexxej Laburista Alfred Sant li ddeskriva l-proġett biżwit l-ajruport bħala ġbejna. Meta tkellem dwar l-emenda tal-abort, minkejja li mijiet ta' tobba, esperti, professjonisti u bosta persuni li ġejjin mill-kamp Laburista insistew li din l-emenda se tintroduċi l-abort f'pajjiżna, Robert Abela fid-diskors tiegħu kompla jgħid li b'din il-liġi mhux se jidħol l-abort f'pajjiżna. Bl-emendi li qegħdin nagħmlu m'aħna sammissu xejn mill-liġijiet kollha li bħalissa jagħmlu l-abort illegali ġewwa pajjiżna. Dan minkejja li saħansitra ex-ministri Laburisti qed jgħidu li l-Labor irid idaħħal l-abort. Fid-diskors tiegħu Robert Abela nfexx jattakka u jfarfar it-traġedji li saru fl-aħħar fuq il-ġudikatura minflok ma tkellem dwar dak li qalet l-MHRA hekk kif iddikjarat li teżisti epidemija tal-kokaina fil-pajjiż fil-waqt li qal ovvju mingħajr ma ta' soluzzjonijiet. Kulħadd qed jistenna il-ħarsien tas-sigurtà f'pajjiżna. Minflok għażel li jerfa' n-nitfa' responsabilità, Abela ddeċida li jinjora l-kollox id-dikjarazzjoni tal-Maġistrat Joe Mifsud fejn insista li s-soċjetà trid li l-istituzzjonijiet jisimgħu il-karba tal-poplu u mhux jagħdu widen lil min irid ixerred kultura ta' mewt u taqtil.